L-istaġun tal-kaċċa fil-Harifa se jiftaħ nhar il-ġimgħa u jibqa' miftuħ sal-aħħar ta' Jannar. Pa' snin passati, il-kaċċa tal-gamiema ma tistax issir matul l-istaġun kollu, iżda hija limitata għax-xahar ta' Settembru biss, bi kwota ta' 7,000 għasfur ta' din l-ispeċi. F'dan l-istaġun ma tistax issir kaċċa s-Serra minħabba li din it-tajra ġiet ikklassifikata fil-lista ta' tajr vulnerabbli. Ir-regolamenti jispeċifikaw ukoll li l-kaccaturi jridu jarfu lill-awtoritajiet bit-tajr li jkunu qabdu permezz ta' telefonata, dan biex tinżamm statistika aktar preċiża tat-tajr li jkun inqabad. Din is-sistema daħlet minflok il-ktejjeb li fuq il-kaccaturi kienu obbligati iniżlu l-safar li jkunu qabdu. Bħal fl-istaġuni ta' qabel, il-kaċċa fl-istaġun tal-Harifa fuq l-art se tkun tista' ssir mit-tnejn sas-sibt minn satejn qabel titla' x-xemx sa satejn wara nżula. Fil-ħdud u l-festi pubbliċi imbagħad il-kaċċa trid tieqaf fis-sija ta' war nofsinhar. Bejn il-15 ta' Settembru u s-7 ta' Ottubru il-kaċċa trid tieqaf sas-7 ta' filgħaxija. L-istess restrizzjonijiet fil-ħinijiet jgħoddu għall-kaċċa tal-fenek selvaġġ li hija permessa sal-aħħar ta' Diċembru. Il-kaċċa fuq il-baħar tista' ssir biss u bagħad ta' restrizzjonijiet mill-ewwel ta' Ottubru illi ġej. Il-ħinijiet huma l-istess bħal kaċċa minn fuq l-art, ħlief mill-ewwel sas-7 ta' Ottubru. Bil-kaċċa fuq il-baħar tibda mit-2 sas-sibt mis-7 ta' filgħaxija sa satejn qabel tluħ ix-xemx tal-ġurnata ta' wara. Segretarjat Parlamentari għall-Bidja Sajt u Drittijiet tal-Annimali fakkar li l-kaċċaturi jistgħu jikkaċċjaw biss għall-ispeċi li għalihom huma liċenzjati skont il-liċenzja li għandhom. Intant, it-taqsima ta' regolamentazzjoni għall safar selvaġġi innotat il-kooperazzjoni li teżisti bejn il-Gvern, l-qdiet tal-kaċċaturi u l-qdiet mhux governattivi li jaħdmu għall-ħarsien tal-safar u appellat għal aktar sinerġija għażmien li ġej. Segretarju Parlamentari Clint Camilleri appella lil 10,000 kaċċatur f'Malta u Għawdex biex jissorveljaw il-liġijiet sabiex ikun imħares id-delizzju tagħhom stess. Intant aktar kmieni 3 filgħodu membri ta' BirdLife Malta ppreżentaw ittra lil Prim Ministru Joseph Muscat illi fiha kitbu dwar it-tħassib tagħhom fl-isfond tal-ftuħ tal-istaġun tal-kaċċa tal-Harifa u appellaw għal aktar infurzar tal-liġijiet.